Id-dajs tar-regatta narba kwalità ta' dajjes illum il-ġurnata. Għandna d-dajsa tal-medalji, għandna l-fregatina, għandna l-kajek u d-dajsa tal-pass, id-dajsa tradizzjonali Maltija. X'ħin tarhom daw l-erba' dajjes inti, għandek ġiex dajjes tip ta' dajjes mod, u ġiex dajjes oħra tip ieħor, bħala binja mbagħad jaqgħu taħt nej. Għandek id-dajsa tal-medalji u għandek il-fregatina huma opri miftuħin. Meta nibdu ngħidlek opri miftuħin jien li għandhom differenti mill-kajek u mid-dajsa tal-pass. Il-kajek u d-dajsa tal-pass għandhom it-trinkarin, id-dawra kollha. Jekk inti qed titkellem fuq bastiment kbir, isek qed tara d-dekk, il-gvern allura jkunu marbutin iżjed. Dik hija karatteristika minn tal-opri Maltin, aħna min-naħa tagħna ngħidulhom opri miftuħin u opri magħluqin. Dak li huma bit-trinkarin bħal kajek, dajsa, luzzu, għandek l-ixprunara, dak li huma naqgoffi u hekk ikunu iktar dajjes robusti. Għalli ma raġuni x'inti peress li għandek id-dajsa l-ħall u għandek il-wix ta' fuq hija marbuta iżjed id-dajsa. Issa il-fregatina d-dajsa tal-medalji, meta tissemmi d-dajsa tal-medalji hija dajsa tal-biża bħala delikatezza tagħha. Immaġna għandek l-istamnari kwart bi kwart, ġifieri qed ngħidu xi 5-6 millimeter kollox daw ta' il-frame bibnija kollek id-dajsa. Immaġna jinżlu l-lek erbanit b'saħħithom immens, ġo fiha, trenjati sal-aħħar qatra nifs. Għal-regatta għandek nitrenjaw is-sena kollha, titrenja fuq l-art, ġiri, ġim, titiżżomm ċertu dieti, għax inti għandek dajjes li ma tistax tkun ħafna tqil fuqhom, xi iktar ma tkun tqil inti iktar tiġbed biex iġġor dak il-pis. Għax dak ikun muscle mod, u hekk ikun fett mod ieħor. Jiena meta ġieli mmur warahom, nibda nara d-dajsa isu nibda nibża, nara jisu tinfetaħ u tingħala d-dajsa. Ara kemm ġifieri il-construction tagħha kemm hija maħsuba sew minn ħaża l-ewwel darba, kemm kien temp u kemm kien kbir, fim. Dajsa tajba jagħmilha li tkun minħadmet tajba mill-bidu, ġifieri milli mallem tkun ħadmet tajba, ma tistax taħdimha dajsa tajja morru ta' malaj u tistenna li toħroġ tajba, da xogħol irid il-ħin, ma tistax taġġel. Id-dajsa tħossha bħal meta inti meta qed issuq tħoss taf li tibda l-ger tal-karozza mill-first tal-second għal-tert, għax inti l-oġġett tħossu meta taqdef biha, mhux oġġett li tgħid isma' s-sit, għax m'hemmx kumdità, hekk tara s-sits tagħna qed parsi jkollok fhom, għax biċċa njama jkollok. Da m'hemmx mhux salott, mhux ħadpoġġi fuq u tgħid kemm hu komdu, ħadmur għad-batija ġo fiha. Tħossha il-mixi, id-dajsa iktar ma tħossha timxi, ħadbati vera, ma l-importanti li timxi, aħna hekk ngħidu. Toħroġ kif toħroġ id-dajsa l-importanti l-mixi tagħha, għax hemm tieħu l-ewwel. Ir-regatta qabel l-1979 kienet issir f'Settembru biss. Wara jum il-ħelsien li sar l-ewwel darba. Niftakar kienet saret ir-regatta bil-lej biss, hija l-unika okkażjoni li kienet saret hekk. Kienet sabiħa dik kien bil-lej ħafna. Imma mbagħad wara bdiet issir matul il-ġurnata bħall-oħra, imma ir-regatta ta' Settembru kienet issir fil-main channel tal-port li huwa fejn issir illum. Ir-regatta ta' Marzu kienet issir titlaq minn fejn Road Customs il-belt u tidħol bej il-Birgu u l-Isla. Kienet il-finishing line minn għalija, mhux minn għalija ekku, kienet tispiċċa kważi mal-maċina fejn illum hemm il-maċina, illum qiegħda lukanda. Kienet sabiħa r-regatta ħafna x'kienet iktar close mill-main channel, fim tad-dajjes kontorhom iżjed inti. Ix-xatt tal-Birgu kien jagħlaq eżatti fejn hemm il-monument dak iż-żmien għax kien jidħol il-vapur it-terreni hemmhekk. Allura ħabba affarijiet ta' customs, dak il-biċċa kienet tingħalaq. U mbagħad terġa' tinfetaħ kienet, imma qabel meta kien hemm id-dokkjar, ġifieri qabel il-1979, ix-xatt tal-Birgu kien magħluq kollu hemm. Dik il-biċċa ta' fejn il-monument illum biss kienet miftuħa, kemm mill-bib ta' Sant'Angelo ta' anzi ta' fejn il-Mużew Marittimu. Il-ġewwa kien magħluq kien għand in-Navy Ingliża. U kemm min-naħa l-oħra kien hemm bib ieħor li d-dokkjar kienet tibda minn hemm. Id-dokkjar til-baċir numru wieħed mhux Bormla kien jibqa' ġej il-Birgu fl-antik. Hemmhekk kien hemm il-warehouse ukoll niftakarha jien. U mbagħad kienu xkanaw kollox, fim kienu fetħu x-xatt ta' Bormla u hekk. Kienet fadal il-ħajt tad-dokkjard u l-baċir numru wieħed magħluq imma li m'għalux infetaħ ukoll
Illum il-ġurnata l-AUM. Hemm ħafna affarijiet fuq id-dajjes li kulħadd jaħsibhom faċli mihomx, speċjalment kif tissettjaw mid-dajjes u kif tissettja l-qaddiefa. Xi-qaddief tiġibu komdu jaqdef. Issa il-qaddief iktar ma juża minn ġismu, iktar qed jibbutta d-dajsa. Dak hu s-sigriet ta' qdif li inti tġibu f'pożizzjoni qaddief li ħajati iktar biex iktar imexxi d-dajsa. Il-qatfa trid tikkoordina sew għax il-qatfa inti tista' iddawwar għad-dajsa lem jew law. Jew iktar terraqa, jew iktar tollija. Toqgħod attenzjoni ġib il-palella u hekk. Illum il-ġurnata l-qaddifa kważi kollha huma bl-imqadef personalizzati tagħhom. Qabel ħadd ma kien ikollu il-moqdif tiegħu, l-imqadef kienu jkunu tal-klabs fir-regatta. Illum il-ġurnata kulħadd bil-moqdif tiegħu għal liema raġuni. Għax hekk jiena bdejt naqdef ħal tab u mort ħararaw, il-moqdif ħadtu mi. U l-moqdif jiżu żarbun tiegħek, fem? Meta toqgħod tibdel l-imqadef iktar għal. Ftit tidraq u dawn l-affarijiet. Il-moqdif il-biċċa kbira jew hawn min itieħ l-isem tat-tifla u l-isem tat-tifel tan-nannu, jew inkun ħallastulek jien bħala qaddief u nsemmi naf it-tifel tiegħek. Le, l-laqam tiegħi il-flower. X'hekk isibuni. Efimni, għax jiena pers inkabbar il-fjuri, xogħol inkabbar il-fjuri, allura l-laqam għal ewwel in-nies il-flower hu. Proprja kienet flower power, ma nqatat u ġiet flower biss għall-inqas. Hawn min itihom isem hekk. Jew inkella ikollu ismu stess, isem il-qaddief, pereżempju, hemm ukoll minnhom hekk. Bniedem li ma jagħtix każ ir-regatta qaqqas biss jafhom dawn l-affarijiet taw jaħseb li kulħadd jaqbad hemm imur isu blasta ta' xkupa jitfaqqa le mhux hekk qalbi. Hemm ħafna tattika u da. Għandek dajjes li jkunu jridu taqdef bit-tul u bis-saħħa pereżempju, u għandek dajjes jridu l-ispiss. Meta inti għandek dajsa tqila, tittiflaħ iktar spiss, għax inti għandek oġġett iktar tqila li titmexxih iktar malaj kemm jista' jkun. Issa meta għandek dajsa inqas tqila tista' taqbad iktar it-tul biex inti tħalli taqdef minn qatfa l-oħra nħalluha timxi ngħidu aħna mhux kull darba toqgħod twaqqaf għajsek bil-qatfa tiegħek għax inti iktar ma taġġel ukoll għandek dajs ma jridux imbagħad l-ispiss. Meta jkollok cruise liner hemmhekk marbut u jkollok xi pompa jew xi generator kbir għaddej gas down, da immaġina dajsa ngħidu l-fregatini. Għandek fregatina tiżen 70 kilos, kull ma fi 11 pidu nofs di l-fregatina, x'ħin tgħaddi minn l-ilma li ħireġ mill-vapur tal-pompa tas-seawater tiegħu biss li hija il-fire pump standby. Immaġina għandek pompa tal-inqas tgħaddi ta' xi 6 pulsieri jew 4 pulsieri. Outlet u inlet. Li l-fregatina ddawwara dawra tondi. Plus li fit-training kulħadd dieħel u ħireġ b'saħħtu. Kulħadd jagħmel ċaqliqa enormi. Kważi bil-kemm fadlilna l-fejn nitrenjaw. Hija challenge kbira u meta tara d-dajes meta jtuna r-rimi. Għandek challenge kbira jkun ħereġ vapur, tittieqaf ġieli tkun tiela triq ngħidula aħna tkun tilha l-ħin. U jitlalek dajsa, tik ir-rima. Nifhimni, ir-regatta hija tiġi parti minn ħajtek. Għax ma tistax tispjega l-emozzjoni tar-regatta. Oġġett li, pereżempju, ma tistax tgħid jien kemm il-darba ngħid pereżempju nieqaf ma tħallikx. Timment li jasal dak iż-żmien waħdek terġa' għax hija oġġett lifestyle u ħajtek, tiġi ħajtek, parti minn ħajtek. Dak il-ħin li tisma' l-isparatura ta' dħul, tinsa t-batija kollha li tkun batejt u tgħid jiena on top u dak il-ħin hija oġġett li ma tispjegax. Tgħidli għax qegħdin titrenjaw fil-main channel tal-port. Fil-port mhux il-main channel biss fadal. Ma fadal xejn iżjed kull imkien marinas, m'għandniex fejn nitrenjaw iżjed. Tara t-television, tara l-Palio di Siena tara l-Batizwiemel jiġu ġewwa pjazza, jagħmlu festa kbira daw. Aħna għandna l-isbaħ port law ġewwa l-Ewropa, il-port il-kbir. Għandna d-dajjes meravilja. Il-kuluri iġennuk bil-pjaċir, toqgħod tara t-television bil-pjaċir. U kulħadd ma nagħtux kasu. Mela, kif timbena dajsa? Dajsa l-ewwel ħaġa li tagħmel bħal kwalunkwe proġett ieħor tħożha. Tħożha ġifier tagħmel il-planning tagħha,
ħriġt il-frame saħħa, is-sections li huma l-majjeri u l-istamnari, ħdimthom u werfajthom. L-istamnari u l-majjeri huma l-frame tad-dajsa biex nipprova nfehmek naqa' x'inhuma, x'int tagħmel hekk int għandek il-kustilji sewwa. Issa d-dajsa jekk tara minn ġewwa fiha isu l-kustilji. Il-parti ta' fuq tagħha hija l-istamnara, il-parti t'isfel hija l-majjera. Qabatt il-komplement tal-injam, ħdimt il-kil li huwa l-prim bil-Malti, dawk il-biċċiet it-tondi, it-skuk u l-biċċiet li tilin. Il-biċċiet li tilin bil-Malti ir-roti. Dak li kollu barra quddiem il-luzzu tkun naqmaqtu hekk, dik ir-rota. Fid-dajsa ta' Malta, fid-dajsa tal-Pass, dik il-biċċa twila li tkun ta' njam skur. Kewba jew tik jew xi affarijiet oħra. Issa mbagħad inti irbatta fuq trafu li jkollok, irbatt il-kil u skuk ta' wara jew ta' quddiem. Meta tnejdu dajsa jew l-luzzu jew xi ħaġa hekk, meta għandek kajjek, għandek il-prim, għandek il-poppa li hija ċappa u għandek quddiem it-sok. Mbagħad waħħalt il-majjeri u l-istamnari kollha. Wara li twaħħalhom, daw trid iġġibhom. Torbothom ma' njam ieħor li mhux se jkun parti mill-kajjek, mid-dajsa, mill-luzzu kollox biex inti żommhom fissi 90 degrees mal-kil. Plastek mbagħad tibbilanċhom. Tibbilanċhom x'inhija. Immaġin għandek tont inti u mwaħħal fuq pivot biss. Aħna nużaw isu kumpass kbir jieħel fl-istess parti tal-majjera jew tal-istamnara ikun biċċomba fin-nofs. Biex inti jorik jekk hux qiegħed li lem jew li law ix-xogħol u ġġib kollox dritt. Dik bil-Malti tissejjaħ il-bilanċjatura tad-dajsa. Wara tagħmel il-fettieħija, dik il-birka fettieħija biex naqasin għalqulek, mbagħad waħħal l-affarijiet ukoll magħha, u mbagħad tibda jekk għandek dajsa tal-pass, bdejt biċ-ċinet u ħaltilha ċinet id-dawra kollha. Wara tagħmilha il-katnotti jisom trafi li jmorru minn naħa l-oħra għal fuq id-dekk. Mbagħad waħħaltilha it-trinkarin kollu, id-dawra kollha, u għandek jisu il-gverta tad-dajsa, jew fuq id-dajs Maltin għandek it-trinkarin id-dawra kollha bit-tamburet tal-pruwa u bit-tamburet tal-poppa. Wara tittamilla d-dajsa it-tappiera, għamilt it-tappiera, id-dawra kollha, u mbagħad tagħmel il-bardnell. Id-dajsa Maltija hija l-unika waħda, id-dajsa tal-Pass, li għandha 10 bardnell. Għandha 10 mbagħad sat-tieni stamnara quddiem u wara, jerġa' jkollok kontrabattuża tissejjaħ bil-Malti li hija l-parti fejn għandek il-battużi minn fejn jaqdef il-barklor, hija li żarbiċċa bħala bardnell, u mbagħad għandek il-ġiex battużi. Qed ngħidlek hekk kalli marġuni x'id-dajsa Maltija, il-bardnell, il-ħin kollu mdaħħal ġo l-istamnari. Ġifieri inti kull darba sfrundat il-bardnell u m'għandek l-istamnari tilhem minnu. L-aħħar 10 biss tal-battuża ma tkunx imdaħħla ġo. Għalli ma raġuni x'ħin taqbad taqdef biha d-dajsa, qed tkollok il-bardnell loli bħal tad-dajjes Maltin u ma jkunux imdaħħli l-istamnari ġewwa l-battużi. Il-bardnell jaqal għalek. X'kienet tagħlaq il-bardnell Malti li huwa it-top gun ta' fuq tad-dajsa, inti x-xogħol jekk inti għamiltu pulsier sabiħ, il-bardnell, anke il-bardnell ħajtħollok easy ġo anke biex ħadd ix-xejp tagħhom, immaġinak inti li tagħmel minn ċott ġa diffiċli, ġifieri biċċanjama moħra. Il-bardnell meta nsemmilek il-bardnell tad-dajsa jien, immaġin għandek 15 stamnara qed tuħu pattern tagħhom fejn qegħdin, plas li qegħdin fejn qegħdin, qed tuħu x-xejp tagħhom kollha. Issa int għandek injama. Issa int fiha di għandek, immaġina, għandek varjazzjoni bej kull stamnara bħal engel. Għax inti da dimet li għandek stamnara u mhux il-qudiem tad-dajsa, l-engel qed jinbidillek kollha sewwa. Għandek il-pożizzjoni, tonda, l-elevazzjoni differenti wkoll, ħara kemm hemm komplikazzjoni ġifieri ġewwa id-dajjes, u qed tagħmel minn ċott għal 20 darba kollha f'daqqa. Wara għamilt il-paxmi li huma it-tavla ta' taħt ta' mal-prim, ta' mal-kil, ġifieri l-ewwel tavla li jkollok isfel għax hi l-iktar diffiċli fid-dajjes, għax inti għandek injam ġej minn hekk trid iġġibu hekk. Ġifieri t-tavla trid iddawwar inti 90 degrees plas li jitonda. Insomma, għamilt l-erba' paxmi, u mbagħad wara li tagħmel it-tavla t'isfel tagħmel it-tavla ta' fuq. U jagħmel dik il-biċċ tal-lembut għax il-lembut jinħadem. Flok iżommu bil-klamps inti ġast qabbatt ir-ras
tat-tavla tiegħek ma' twafel l-oħrajn u bat tissammar. Issammar waħda ma' majjera mbagħad taqbis għall-oħra. Immaġin għandek injament qiegħda free u waħdek forsi ieħor jilqalek minn wara, just qed tissammarhom lilhom u tqabbadhom u mbagħad tagħlaq il-kumplament tat-tavla. Hekk għandek il-ħal kollu lest, u mbagħad ikun joqsok is-sett tagħha d-dajsa. Is-sett x'inhu? Għandek il-pastiera ta' ġewwa li tiġi jisa tappiera, għandek is-settijiet fid-dajsa Maltija dawk fejn poġġi bil-qiegħda jew fejn timxi fuqhom l-għoljin, għax imbagħad għandek il-parjol t'isfel. Il-parjol t'isfel għandek l-iskużi u għandek il-parjol. U mbagħad tidħollok it-tinda, l-iskultura, l-falki u dawn l-affarijiet kollha. U dak huwa l-mod kif tagħmel dajsa Maltija. Dajsa bħal kwalinkwe oġġett ieħor. Kemm trid tagħmilha irfinuta d-dajsa għaddum intax. Li tala għajnejk u daqqa d-dej. B'kollox, faċli. F'kollox hekk il-ħajja. Da bħal meta għandek qed tagħmel borma stuffat. Hawn min jaqbad il-bejn, irid jaqbad kollox f'daqqa, jitfaħħom kollha f'daqqa u le. L-antiki ma kinux jagħmlu hekk aħna. L-antiki l-ewwel kienet tqabbad nanna, l-ewwel kienet tqatta l-basla. Titfa' l-basla, tħalliha titqal, tiqarim, tinqala ftit. X'in taqbad teħmarilha żżid il-karotti u żżid il-patata u jien ma nafx nagħmel l-istuffat sewwa ġifieri ta' imma qed nipprova niddeskrivilek ħaġa l-oġġett iddum fih. Kemm inti ħaddaħħal passjoni biex tiġik tajba fih, fehm? Issa dajsa meta tagħmel dajsa ta' ċertu kalibru inti pereżempju, jien nimmaġina li bħala bild biss il-ħall ngħidlek għandek viċin 8 xhur 12 xahar biex tlestija. Minna r-settijiet, Għax jekk tidħol fis-settijiet u fl-iskultura tidħol iżjed. Għax inti mbagħad iddajsa hekk. Hawn min jibdija u jlestijaw. Hawn min pereżempju l-iskultura tiegħha skultur. Ma jqgħodx jagħmelhaw. Jien biex nagħmelha jien tgħidli għal xiex. Għax jien irrida kollha mill-lej sa żett l-iżgatt. ħalli kemm sabiħ għad-dajsa Maltija. Meta inti jkollok il-kbir tal-flotta tal-Mediterran tal-Ingilterra, meta semmi tal-Ingilterra, in-Navy Ingliża mhux issa, imma 70s, 50s u hekk. Issa kattara qasna il-kbir net tagħhom biex jitlgħu jinżel fuq il-bastimenti u da kien juża d-dajsa Maltija. Kien jaqbad barklor bid-dajsa b'kollox, itellu miegħu u jġorru miegħu kull imkien. Jien niftakar darba minnhom qed nitkellem ma' Barklor Sheikh. U daw kienu marru fil-bajja ta' Venezja b'dal-bastiment. U peress li hemmhekk għandhom il-gondla u għandhom dawk id-dajs jisom rivas iħottu u jinżlu n-nies. Xerraw id-dajsa Maltija ġejja, daw kien hemm minnhom twerru. Jgħidulek dix dajsi minn fejn ġiet. Kemm sabiħax id-dajsa Maltija, min jaf jara dajsa u hekk anki bħala opera tal-artija sabiħa mmens. Traskolaġni li dal-pajjiż jien ma nafx. Isna ċertu kultura tagħna intuha bis-sieq u m'għandniex għalfejn. Għax niggarantilek jien li mhux se tħammallek wiċċekta id-dajsa Maltija imma d-dajjes kollha tal-Mediterran. Pereżempju kelli xorti darba minnhom mort il-Qatarien tlajt b'kajjek hemm kellhom exhibition tad-dajjes kollha ta' madwar il-Mediterran. Bħal opra tagħna u hija waħda mill-isbaħ li hemm. Issa dajjena tlajt hemmhekk b'kajjek tar-regatta tali huwa mhux ta' valur bħal dajsa Maltija, fimt imma d-dajsa tant li fiha affarijiet. U x'in tara bil-fulkiet sabiħ immens id-dajsa Maltija ngħidilkom jien. U jien dispeċini li anki il-mużew tagħna m'għandniex waħda minnhom eżibiti suret in-nies ta' veru u għandna biex niftaħru bihom. Dajes oħra li konna naraw fil-portijiet tagħna kienu dawk id-dajes ikbar li kienu jterqgħu bejbal ta' Għawdex u saħansitra l-Sqallija. Dawn kienu id-dajsa tal-Latini li kienet iġġor kemm passiġġieri kif ukoll merkanzija. Fil-portijiet tas-sajjieda wkoll konna nsibu numru kbir ta' dajes li kienu jintużaw għas-sajd. Kellek dawk id-dajes li jintużaw għas-sajd viċin l-art u fuqhom kienu jirkbu tnejn min-nies. U mbagħad konna nsibu wkoll dawk id-dajes li kienu ħafna kbar u kienu jistadu l-barra ħafna mill-kosta, għalhekk kienu jkunu b'saħħithom ħafna iktar.
Il-kuluri tagħhom saru xi ħaġa endemika mal-Gżejjer tagħna. Il-famuża għajn li kienet tkun ukoll fuq l-iċfna tal-Feniċi u iktar tard fuq dawk Rumani hija l-għajn ta' Osiris u din saret xi ħaġa sinonima mad-dajes Maltin. It-Taljani għandhom xi ħaġa bħalna jkoll imma mbagħad it-Taljani il-construction tagħhom hija goffa iktar, raffa ħafna iżjed bħala construction. Pereżempju aħna l-iktar dajes li tara stamnari kbar huma jieri fihom qed ngħidu d-dajes iż-żgħar mhux il-luzzijat. Femtex il-luzzijat mbagħad jaqbad jikber ix-xogħol kleb pulzieri 4-6 monsters ikunu l-istamnar huma jieri tagħhom. U id-dajes tal-pass, frejgatini u hekk, kollox affarijiet ta' l-iżjed purzier u nofs. Għandek dajsa ta' 21 piet naħseb huma biżżejjed, huma politi immens, femt? Aħna l-binja tagħna hija polita rqiqa bħala dajsa, rqiqa bħala mhux ġifieri magħluba, imma kollox trimjat sabiħ. X'inti jekk qed tara d-dajsa minn ġewwa. U hekk qed tara pereżempju f'daqshekk eluq, qed tara nofsa jew iktar stamnara, id-dajsa raffa wisq u hekk. Anki bħala veru tiġi robusta kemm trid, imma mbagħad għandek it-toqgħol ukoll. Meta inti toqgħod taħseb li aħna d-dajsa tagħna mhijiex magħmula għall-mutur, magħmula għall-qdif. Fil-qdif, isma' da immaġinak bniedem, għandek bniedem għandu basket 10 kilo ġo fih u għandek bniedem għandu basket ta' 80 kilo, dak ta' 80 kilo. Laqqas ħjamel 10 kilometri għax jgħja bihom. Aħseb wara daw kun jibdew xogħol mill-4 ta' filgħodu u jagħmlu sa xi disda bil-lejl, nofs il-lejl. Jaqfu mżika bissu. Il-pis jgħod ukoll. Anzi issa qabdu jħxinu d-dajjes Maltin għax hemm il-mutur. Id-dajsa mibnija propja qdif. Id-dajsa Maltija issa waslet għall-evoluzzjoni, għax pereżempju anke il-mutur fejn hu qiegħed, il-mutur, il-barklori poġġu hemm, għadna ma rajniex id-dajsa evoluta minn mallem aħna. Li forsi il-mutur jew juża tip ta' mutur ieħor, jew isir evoluzzjoni tagħhom hemm. Id-dajsa kif magħmula wara tagħha pereżempju fejn għandek l-ispalliera fejn joqgħod il-barklor illum isuq għad-dajsa, hemmhekk mhux qiegħed għall-barklor, hemmhekk qiegħed għan-nies. Mhux li sbaħ post għad-dajsa qed jieħdu l-barklor, barklor xogħlu ikun quddiem bl-imqadef. Femt? Ġifieri aħna issa wasalna fi stadju fid-dajsa Maltija li jien personali jdejjaqni ħafna anki tara l-mutur barra hemmhekk offiża għad-dajsa. Oxxenità. Illum issa wasalna fi żmien li d-dajsa tagħna nevolvuha l-għandna biex anke nistgħu nużaw mutur ieħor. Mela aħna għandna bżonn nużaw bil-fors outboard jagħmel l-istorbju, jagħmel id-duħan. Illum hawn qed naraw il-karozzi tad-dawl. Noħdu kbira għax naraw mutur żgħir jew inkella outboard żgħir tad-dawl bl-istess saħħa. Hekk insibuna naħseb naslu x'imkien jien. Fehm? Nevolvuhom dawn l-affarijiet.